Mela, merba l-ura għall-aħħar parti ta' dan il-programm qabel ma nmorru għal aħbarijiet u għetilkom qabel ma morna l-reklami se nitkellmu dwar l-Itwal Siġra Tal-Milied li qatt tittellet f'Malta. U din is-siġra qed titella fil-pjazza ta' Birżebbuġa eżattament quddiem il-Knisja Parrokjali. U biex nitkellmu dwar dan għandi miegħi fl-istudio Petrina Vella u kif ukoll il-Chris Bonici. Selmulkom, sinjuri. L-lum qed jieħi l-sini ma nafx. Għax għandek Forsi l-ajja tal-ġimgħa. Spjegaw li ftit din is-siġra, kif nibtet l-idea? Mela, kien hemm Jason Vella u Steve Briffa, illi dejjem joħolmu xi proġett ġdid. U mid-dera aħna l-milied għal-qalbna ħafna, Jason Vella jiġi hija. Għal-qalbna ħafna l-milied. U nibteddi l-idea illi nagħmlu l-Itwal Siġra Tal-Milied kif ukoll nabbinawha ma' attività kbira oħra fl-istess żmien li huwa l-villaġġ tal-Milied. Li tagħmlu ġew Birżebbuġa għajli. Għax imbagħad li ġara kien li mill-idea ta' żewġ persuni inqadnek tal-volontarji taħt il-parroċċ ta' Birżebbuġa u kibret l-affari ma baqgħetx is-siġra biss imma għandna ħafna iktar affarijiet fosthom villaġġ tal-Milied, pereżempju ħajkun hemm workshop. Dak kollu ġol pjazza. Dak kollu ġol pjazza. Ovvjament l-iktar punt importanti u li qed insostnu fuq huwa l-Itwal Siġra Tal-Milied, però ħajkun hemm attività sħiħa għaddejja illi ħadkun qed tibda minn mis-Sibt minn għada fil-għaxija fil-5 ħatiftaħ l-attività il-President ta' Malta, l-Eċċellenza tagħha Luis Collejo Preka. Għada stess? Għada stess. U ma tibdew żewġ serati mimlin kan sfin, ħajkun hemm il-villaġġ tal-Milied, ħajkun hemm ħafna xogħol ta' mal-Milied. Fosthom ukoll ħajkun hemm workshops ta' tfal tal-pasturi, face painting. Interessanti. Ħafna attivitajiet mal-Milied. Ħammorru Birżebbuġa ħanaraw xejn din is-siġra. Sinjuri qegħdin hemm qed tismawna? Birżebbuġa hemm il-pjazza ta' Birżebbuġa, hemm is-siġra quddiem il-Knisja. U għolja daqs iż-żewġ torrijiet li hemm. Seba' solari. Din għaqada kejluha di? Diġà tkejlet ftit minnax l-istilla li qiegħda fuq net. Ovvjament ħajkun daqsxejn impossibbli għal fatt li taqbes imbagħad it-tower. Allura l-istilla diġà tkejlet mill-Malta Records, imma mbagħad it-tul tas-siġra tkompli titkejjel għada. Ekku, bej 9:15 ta' flaxija u d-9:15 li ħajsir il-ksur tar-rekord. Suppost għandi lil Jason Vella, lil Steve Briffa u lil Antwan Tanti hemmhekk qed isimgħuni l-aħwa. Iva, Karla, qed nisimgħuk. Mela, spjegaw li daqsxejn x'fada li intom l-irtokki għal din is-siġra. Fil-fatt l-ewwel nett insellimlek Karlu, nsellem it-telespettaturi ta' dan il-programm. Kif qed tajjeb inti wasanna qrib biex niffinalizzaw din il-biċċa xogħol kbira. Hija siġra li għandha l-bażi tagħha b'diametru ta' 10 metri u tul ta' 22 metru u ftit iktar ħanejtek. Għada jekk il-bombin irid x'kien titkejjel in-nies kollha li jkunu preżenti jkunu jafu l-qis eżatti. Kif qalu n-nies li għandek fl-istudio miegħek, il-Malta Records diġà ġew ikejlu l-istilla. Peress li l-pożizzjoni tagħha ma tistax titkejjel faċilment, l-istilla biss fiha 3 metri u nofs u żewġ pultieri magħha. Birik Alla. Isma', fuq kollox, issa l-appell tagħkom għall-pubbliku biex jiġi jara dawn l-avvenimenti hemmhekk. Għal xejn tissejħulhom? Skużi Karlax ma ma jimportax, qed nifhem li għad f'gallerija u xek. L-appell tiegħek lill-pubbliku għalli maħin il-qudiem biex imur Birżebbuġa. Mela, ovvjament l-attività ħatibda l-ħabta tal-5, però ħanixelu s-siġra bidwalijiet u hekk jiġifieri għall-ħabta tad-9 ta' filgħaxija. Tajjeb. Okej, grazzi ħafna, rajnija l-siġra vera sabiħa impressjonanti. U ovvjament bħalissa hija mitfija ma s-siġra ħatkun imdawla b'ammonti kbar. Għadha uffiċjalment. Eżatt. Kif ukoll hija mżejna bl-istilel bħalissa ħabba l-idlam ma tantx nistgħu naraw dettalji, ma għada ħatkun tidher minn ħafna postijiet. Rajt ritrat matul il-ġurnata waqt li kien għaddej l-armar u vera impressjonanti. Jiġifieri għax kellkom bżonn kważi ħajab bl-estensjoni sħiħa. Ekku, infatti, ekku. U ilhom ħafna għaddejjin fuqha. Xi ħaġa oħra li xtaqna nsemmu wkoll li ħajkun hemm f'dan il-villaġġ huwa il-presepju ħaj. Fejn ħajkun hemm żgħażagħ qed jieħdu sem, ġibna wkoll ftit annimali li għandhom l-ambjent adattat biex jibqgħu daqsxejn hemmhekk flimkien man-nies kollha li ħajkunu f'dan il-villaġġ tal-Milied. Ħajkun hemm ukoll ikel, aħna l-Malti ma tantx nistgħu nimmissjaw l-ikel tradizzjonali tal-Milied, kif ukoll il-ħelu, Astan imbuljuta, ftit imbit, skun, l-ewwel darba li qed issir, allura hemm ħafna entużjażmu. Kemm hemm volontira dan kollu? Kollox hemm madwar 50 volontira.
Naħseb illi naqbżu anki s-60. Kulħadd jagħti milli jista' imma minn żgħażagħ sa nies involuti fil-banda, sa nies involuti fl-armar, kulħadd ingħaqad u qed jagħti l-kontribut tiegħu bil-mod kif U din l-ewwel darba li naqadtu bħala volontira fuq dan il-proġett? Din l-ewwel darba li kulħadd qed jingħaqad taħt il-kappa tal-parroċċa u qed jaħdem flimkien. Allura bekk hija xi ħaġa attività daqshekk kbira u li hemm Ibqgħu miegħi għax għamlu għall-attività oħra li se ssir għadha filgħodu din id-darba fi Florjana fil-Lukanda Excelsior u dan mhux reklama għaliex huwa proprju inizjattiva bris il-Community Chest Fund ninaqdu ma' Lukanda Excelsior hemmhekk hemm il-Sindku ta' Florjana Davinja Sammut Ħili nsellimlek. Davinja tismani? Iva Karl, nsellimlek insellem ukoll it-telespettaturi kollha ta' għan ninsabħu propju ġewwa l-isbaħ u waħda mill-aħjar lukandi li għandha f'pajjiżna. Mela, Davinja, għada hemm din il-famuża Santa Swim, jiġifieri anke jekk għandek il-Christmas carols għaddejjin fl-isfond, għax il-lejla xtallu id-dwal kollha madwar il-lukanda. Għada Santa Swim bris il-Community Chest Fund għal min irid jagħti donazzjoni mur hemmhekk u jista' jom u jista' jipparteċipa għax hemm il-banda tal-pulizija. Insomma, hemm ħafna affarijiet. Spjegali Sindku. Għandha diffikultà tismani. Iva, kompli Davinja. Propju fid-9:09 filgħodu jkun hawn ir-registration ta' din l-attività propju l-attività Santa Swim biex imbagħad fl-10 ta' filgħodu nkunu qed nistennew lill-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka sabiex tiftaħ din l-attività u mbagħad wara diversi nies li kif ukoll mill-istaff tal-Hotel Excelsior kif ukoll diversi nies li jistgħu jingħaqdu magħna jagħtu dik id-donazzjoni żgħira l-Community Chest Fund u jisfidaw l-element sabiex jaqbżu bris u għal-Community Chest Fund u ovvjament ġest nobli. Davinja, dana għal-kemm qed jiġi organizzat minn Lukanda hija kumpanija privata, però hija l-qofol huwa Florjana li wkoll qed jagħti l-kontribut tiegħu lejn il-Community Chest Fund u xek. Ekku Karl, il-Kunsill Lokali tal-Florjana flimkien mal-Grand Hotel Excelsior dejjem jaħdmu fit, ovvjament il-hotel hija fil-lokalità tagħna u aħna ninsabu kburin li għandna kif għattilkom waħda mill-isbaħ lukandi li hawn f'pajjiżna ġewwa l-lokalità tagħna tal-Florjana. Davinja, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna, komplement tal-festi tajba u nappellaw in-nies ukoll filgħodu immorru l-Florjana l-Excelsior biex jagħtu kontribuzzjoni tagħhom u jmorru jom u jieħdu tfal għax hemm l-animation, hemm il-banda tal-pulizija, insomma, hemm varjetà imħejja wkoll hemm il-President ta' Malta l-Eċċellenza tagħha Mary Louise Colero li se tattendi. U a propositu tal-President u mbagħad fil-għaxija ħatmur bir-żebbuġa. Tajjeb? Ħadd tidħol fl-atmosfera tal-milied mill-ewwel. Iva? Sabiex jattendi. Ix-xahar tal-milied nafu li huwa xahar li konna diversi attivitajiet jinaqdu l-familji kif ukoll naqlaw ir-rigali għalhekk. Donazzjoni żgħira nistgħu nagħtu rigal il dawk li qegħdin fil-bżonn. Għalhekk nappellaw biex għada fid-9:09 filgħodu jkunu magħna hawnhekk sabiex jagħtu donazzjoni dejjem għall-Community Chest Fund. Grazzi Davinja, grazzi ħafna. Mela, hawnhekk għamini mur hemmhekk għaluli biex ngħidilkom li jkun hemm il-kafè, jkun hemm id-drinks ħan ukoll u kien hemm il-kejkijiet, jiġifieri għandkom biex titrejqu tajjeb. Issa, bir-żebbuġa toffru l-istess ikel jew? Mela. Xin jaqbadhom il-ġuħ, flaxija jistgħu bir-żebbuġa. Apparti l-ikel u l-ħelu kollu retat mal-miliet ukoll. Tet ngħidu wkoll hemm xi ħaġa l kulħadd. Pereżempju għat-tfal ħajkun hemm ukoll il-workshop ta' Santa Claus, jistgħu jidħlu jilagħbu blok ġifieri b'nar ebda ħlas. Mbagħad jistgħu jekk iridu jħajdu donazzjoni żgħira, jieħdu ritratt ma' Santa Claus. Ħajkun hemm workshop ukoll fejn jistgħu xi rigali, ħajkun hemm ukoll qed jagħmlu l-pasturi għalmu l-itfal jagħmlu l-pasturi, face painting. Għal-kbar minnu kbar hemm ukoll pjanti tal-miliet, kull kraft relatat mal-miliet, injam, ħġieġ. Li tista' timmaġina għandu x'aqsam mal-miliet ħajkun qed bir-żebbuġa. Ġifieri nħeġġu l-kulħadd sabiex ma jimmisjaħiex. Viva l-miliet! Petrina Vella, Chris Bonnici, grazzi ħafna tal-li kontu magħna. Grazzi li. Ovvjament nappellaw ukoll il-pubbliku fil-għaxija wara l-Excelsior u bagħad imorru sa bir-żebbuġa. Dina l-attività tibqa' sejra u xejn. Tibqa' sejra sal-ħadd fil-għaxija u l-ħadd tibda mis-7:09 ta' filgħodu. Ġifieri żgur ħajsibu ħin biex jiġu n-nies. Anki fil-maltemp. Eżatt, le ħanibqgħu għaddejjin. Ħatibqgħu għaddejjin. Sinjuri, grazzi tal-li kontu magħna, aħna nirringrazzjawkom għal darb'oħra l-appoġġ tagħkom, grazzi għar-riżultati li ksibna mill-istarriġ tal-Awtorità tax-Xandir. Aħna nġeddu l-appuntament tagħna għal nhar it-tnejn li ġej fis-6:09 mhux se naqsukom, jibqa' magħna ma' One News jibda dal-waqt.